Tonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba 98 edizzjoni mis-sensiela botta u risposta. Nistednukom biex tibqgħu magħna għal din is-sija u nofs li ġejjin fejn f'xandira diretta se nkunu din niddiskutu diversi temi, skużawni, fejn jidħol il-futbol lokali u l-futbol internazzjonali. Kif qegħdin taraw diġà l-ewwel pakkett ta' mistednin li għandna lejla ma qabel xejn żewġ affarijiet. L-ewwel nett infakkarkom li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni, saqsi xi domanda l-mistednin illi għandna lejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom hawnhekk biex tkun tistgħu tinteraġixxu magħna matul dan il-programm iżda qabel xejn it-temi li ħankunu qegħdin niddiskutu lejla. Għal daqstant inħalli l-mikrofonu f'idej l-annawser tagħna Martina Filletti biex tgħidilna ftit il-lejla fuq ix ħaniddiskutu. Martina f'idejk. Fil-programm tal-lejla, aħna ser niddiskutu bir-Żebbuġa St. Peters u Vittoriosa Stars promossi kif mistenni. Debut ta' suċċess għal Victoria Hotspurs fil-Kampjonat Malti, tmiem inċert għal Kampjonat Taljan. Mela, grazzi hemmhekk il-Martina tal-li wkoll tatna din l-introduzzjoni minn hawn ftit ukoll għandu jingħaqad magħna Joseph Magri għal din l-ewwel parti tal-programm. Biss għalissa magħna għandna iż-żewġ ħansejħilhom hekk protagonisti tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali wieħed illi huma ġejjin miż-żewġ timijiet li telgħu appuntu minn dan il-kampjonat. Għaċ-Champions bir-Żebbuġa St. Peters għandna lil Keith Muscat illi huwa wieħed mill-plejers ta' tim ta' bir-Żebbuġa St. Peters appuntu u għandna wkoll jirrappreżenta Vittoriosa Stars il-Jonathan Vella, team manager. Minna ringrazzjon tal-lejla oġobhom jidħlu jgħidu kelma wkoll fuq dan il-kampjonat. Qabel xejn ukoll b'għajnuna tal-grafika nagħtu naqra ħarsa lejn kif spiċċa il-żewġ pools, nibdew bil-pool għall-promozzjoni fejn il-klassifika finali kienet taqra hekk fit-tmiem din il-pool. Vittoriosa Stars u bir-Żebbuġa St. Peters 46, San Juan 45, Xajra Tornadoes 35, Luqa St. Andrews 34, Attard 29. Kellna wkoll decider tal-kampjonat rebbieħa bir-Żebbuġa St. Peters bl-iskor ta' 2-2 iżda l-iktar riżultat importanti kien il-fatt li bir-Żebbuġa St. Peters u Vittoriosa Stars ġew promossi għall-kampjonat BOV Challenge tal-istaġun li ġej. Keith u Jonathan, l-ewwel nett insellmilkom, grazzi tal-lejla ingħaqadtu magħna u nieħu l-okkażjoni biex mill-ġdid nifirħilkom tal-promozzjoni miksuba matul dan l-istaġun. Nixtieq nibda billi forsi nħu kumment fuq il-kampjonat in ġenerali għalissa qabel ma nitlu fuq id-dettalji wkoll tat-tim tagħkom u temi oħra relatati. Keith, naħseb biex xiraq li tibda inti bħala rappreżentant tat-tim champion. Mbagħad ikompli Jonathan. Ġejli, sa. Fidej, Keith, biex tina naqra outline tal-kampjonat minn naħa tiegħek qabel ma mbagħad nidħlu fit-temi iktar dettaljati. Il-kampjonat kien naħseb wieħed bilanċjatu għal rep tal-promozzjoni, infatti spiċċajna ġistimin bl-istess punti u b'San Ġwan punt warajna ġifier baqa' kumbattu sal-aħħar logħba tal-istaġun u ma kienx hemm nifsu ma ħadd ma seta' jfalli l-punti biex nilħqu l-għanijiet tagħna. Fuq San Ġwan ħa nitkellmu żjed tard imma ħalli nieħu naqa' opening comment minn Jonathan. Jonathan, welcome back. Nsellimlek Antonello, nirringrazzjak tal-istedina tiegħek. Niskużaw ruħi hawn xi naqra storbju, għax bħalissa qed nara partita tal-Miners quarter final bejn Ħamrun u l-Mosta. Nistgħu nagħtu riżultat parzjali kif qegħdin online. Qed jirbħu l-Mosta u xejn bħalissa. Rigward il-kampjonat, kien kampjonat naħseb illi mill-bidunet kien kampjonat kompetittiv ħafna, kien kampjonat diffiċli illi għalkemm kien hemm timijiet li kienu ħajkunu challengers, però ma kienx hemm dak it-tim li tgħid huwa aħjar minn ieħor. Ġifieri il-punt ta' tluq kien diffiċli ħafna. Aħna bħala klabb, bħala Vittorjosa lejn l-aħħar tal-kampjonat dejna tajjeb aħna u lejn l-aħħar tal-ewwel round isna tlifna għall-konsistenza tagħna
fejn tlifna punti validi ma' timmijiet li tgħid kienu qegħdin lejn naħa t'isfel tal-klassifika bħal Imsida u anki Zejtun hemmhekk fallejna l-punti. U mbagħad fit-top 6 kienet taqti iktar interessanti fejn kellek il-Birzebbuġa illi kienu konsistenti ħafna, u kellek illi San Juan kienu kważi il-main challengers ta' żewġ timijiet. Naħseb kien kampjonat battut ħafna u baqa sal-aħħar ġurnata biex iddetermina min kien ħajkun min ħajġi promoss kif ukoll min ħajirbaħ il-promozzjoni. U min ħajirbaħ l-ewwel post ukoll spiċċa b'decider bejna u bejn Birzebbuġa. Nazzarda ngħid li anzi biex inkompli miegħek mhux talli sal-aħħar ġurnata, talli sal-aħħar minuti ta' decider. Minuti mhux hekk. Kien Illa mistieden li ukoll. aħna wkoll konna kontra ħalluqa l-aħħar partita, ġifieri kien hemm mumenti fejn konna qegħdin barra mill-promozzjoni, ġifieri kienet taqtija sal-aħħar nifs, ma kien hemmx. U ma kienx hemm differenzi kbar bejn it-timijiet kollha tista' tgħid. Biss ħalli issa nitkellmu fuq il-kampjonati rispettivi tagħkom. Taqblu miegħi jekk ngħidilkom li il-pronostiċi ħansejħulhom hekk tal-bidu tal-istaġun kienu rispettati minħabba l-fatt li sew Birzebbuġa St. Peters u sew Vittoriosa Stars kontu ħanejdu hekk il-favoriti li titilgħu? Kien hemm il-mellieħa wkoll li kienet qiegħda fil-battalja dak iż-żmien, ma naħseb iva, mill-bidu kien hemm lajta, però il-kampjonat wera xejra differenti. Ġifieri għalkemm vera sar hekk, il-kampjonat wera xejra differenti. Kit, x'taħseb? Palma tgħid Jonathan u fimni fil-bidu tal-istaġun kulħadd beda jsemmi forsi laqġej Birzebbuġa u l-Birgu ħajkunu qegħdin hemmhekk għat-taqtija ta' promozzjoni, biss però kien hemm timijiet oħra li ma stajtx forsi ma kinux qed jissemmew daqshekk fil-bidu tal-istaġun imma xorta kellhom tim validu setgħu anke jagħtu challenge lil kulħadd u jwaqqgħu ħafna punti lil kulħadd u jkunu hemmhekk. Mela, qed insemmu timijiet li taw sfida u tim li xtaqt nitkellem fuqu. Huwa naħseb it-tim li għamel ħafna ħin fl-ewwel żewġ postijiet, kellu ran konsistenti ħafna, jiena wkoll kellu l-opportunità narhom f'xi żewġ logħbiet u nista' nitħallew impressjoni tajba. Imma fl-aħħar nistgħu ngħidu hekk żgarraw, qed nirreferi għat-tim ta' San Juan. Kemm ħassejtuha ħannuża l-kelma pressanti, it-teddida li tawkom it-tim ta' Xavier Saliba. Nibda jena? Le, San Juan kif qed tgħid tajjeb ħafna inti. Maħniex qed ninsew biċċa żgħira li daw bdew il-kampjonat bla barranin. Ġifieri daw bdew il-kampjonat letteralment ma kellhomx barranin. Ġifieri wara jidhirli wara r-raba' jew l-ħames partita kellhom ġabu l-barranin tagħhom. Ġifieri daw bdew toqgħod tikkunsidra daw bdew il-kampjonat ma kinux qegħdin fit-taqtija. Ġifieri mbagħad kellhom ran konsistenti u ġifieri San Juan kienu tattikament tajbin ħafna u dixxiplinati, tim determinat, tim bi grinta. Ġifieri kieku ħadu l-promozzjoni ma kienu ħajsirqu xejn għax kienu determinanti ħafna tul il-kampjonat, però mbagħad naħseb fil-lobiet li ġew li kienu li tista' tgħid diretti, naħseb li batew naqra mill-esperjenza u naħseb li hemmhekk fallew il-punti. Mela, jingħaqad ukoll magħna Joseph Magri hawnhekk, Joseph. Buonasera. Joseph insellmulek, merħba ukoll għal-programm tal-lejla, konna għadna qegħdin nitkellmu konna qegħdin niddiskutu ftit l-andament tal-kampjonat nazzjonali amatorjali wieħed. U konna qegħdin nitkellmu fuq it-teddida li San Juan taw l-Birzebbuġa u l-Birgu, bis ħalli nisma' ta' Kit issa. San Juan fimni kulħadd jaf li kellu tim tajjeb, infatti aħna fuq nota personali
Aħna labna magħhom fil-bidu l-istaġun fit-tazza fl-Amiċer Cup u kellna riżultat bil-performance kollox kienet favorina. Imma mbagħad malli ġejna magħhom għall-logħba tal-lig kienet ċejra differenti u kellhom il-barranin tajbin ħafna. Kellhom erba' players għadhom żgħar u l-istess ta' ħafna enerġija, tattikament kienu tajjeb ħafna. L-iskor kien wieħed xejn fl-aħħar minuti tal-partita, biss però ma kellhom l-għa tajba ħafna kontrina. Li naħseb kellhom il-barranin fil-bidu tal-istaġun mill-ewwel naħseb kienu jkunu hemmhekk kienu hemm naħseb xi differenza fit-table. Mela, Joseph, nixtieq nuħna komment minn għandek għalissa b'mod ġenerali, mbagħad ma nafx tiġ forsi telabora fuq San Juan qabel ma nkomplu. Jiena ħan nitkellem naqa' fuq San Juan l-ewwel qed naħseb illi San Juan kien hemm kif sema ħabib tiegħi kiet Għalissa Joseph għadina fuq il-top 6 u mbagħad fuq il-bottom 6 nitkellmu żjed tard. Eżatt fuq San Juan u hekk jiġifieri. Eżempju jiena kulħadd tantu nillu jaf li San Juan kien hemm żmien fejn kellhom 5 punti fuq kulħadd. Jiġifieri nemmen illi kellhom naħseb struttura lesta li iżda mbagħad naħseb tilfuha b'ċert riżultati li ġabu u naħseb ukoll ħadmu ras użaw naħseb il-materjal tagħhom bir-Żabbuġa u l-Birgu biex ovvjament ħadu il-promotion. Hawnhekk qed mal-ħabib tagħna Jonathan Vella li huwa min-naħa ta' Vittoriosa Stars tal-Birgu u xek. Sellimlek. Insellimlek Jonathan u ovvjament jiena mir-Rabat u naħseb din is-sena kienet naqa' diffiċli għalina x'aħna klifna prodott u intom kliftu plejer minn tagħhom qed insemmi għal Leandro Brinkat. Onestament fraħt ħafna li ġejtu promossi u li wkoll fakkartu l-memorja tiegħu kif għamlu wkoll bir-Żabbuġa li kien ex-player. Ta' minn isemmi wkoll il-mument ħansejħilek mument li laqatna ħafna fid-decider meta qabel ma bdejtu l-logħba fakkartu flimkien il-memorja tal-Alejandro. U hemmhekk ninżal kappell il-ġixtimijiet ġifieri. Għandi xi domandi Antonello importa. Iva. Mela l-ewwel waħda għall-plejer ta' Bir-Żabbuġa l-Kit l-ewwel net kien nifraħ lilek u lit-tim ta' Bir-Żabbuġa li ġejtu promossi nemmen illi kien ħaqkom jidher li ħdimtu ħafna matul l-istaġun biex ksibtu dan is-suċċess nawguralkom minn qalbi l-istaġun li ġej ukoll. Ħanibda b'mistoqsija. L-ewwel net rajna kambjament fil-coach minn Edward Zoppardi għal Edgar De Gabriele. Sewwa wara Edward Zoppardi tkaċċa wara ġiex telfiet ta' 5 b'xejn. L-ewwel net x'inbidel fid-dressing room bejn Edward Zoppardi u Edgar De Gabriele? Fl-aħħar naqa ta' Edward Zoppardi id-dressing room kienet naqa mhux id-dressing room biss. Konna dejjem moment naqa diffiċli, ma stajniex qisu noħorġu daqshekk minnu malaj, it-telfa ta' 5 b'xejn orajt kienet telfa kbira, biss però kien hemm daqsxejn moment kif ħaqbad ngħid. Turbolenti? Li affettwa l-andament tal-partita u kien tkeċċa l-goaler u mbagħad dak il-ħin konna wieħed jew tnejn b'xi għadna minn taħt u dak imbagħad ħadet svolta oħra l-partita. Ġifieri kif ħaqbad ngħid. Kienet imbagħad ifhimni waslet għad-deċiżjoni li biex nilħqu lan li kellu l-klabb. Kellu jsir xi ħaġa u kulħadd jaf kif imorru dawn l-affarijiet imbagħad. Imbagħad daħal Edgar, l-assistent tiegħu, JP, John Paul, u qabdu dressing room, daħlu aktar enerġija fil-players, aktar motivazzjoni biex imbagħad badna rġajna sibna saqajna u morna top 6 li ma kienx moment faċli wara 4 partiti negattivi li askurjajna gow u tħanna għat-top 6 ma kienx faċli imma naħseb. Ma kellkom bidu tajjeb ma' Edward ġifieri bdejtu season sew ġifieri. X'ġara mbagħad ġifieri intilef id-dressing room nqaraw l-argumenti? Le, ma qalawx argumenti, imma isu t-tim ġi f'perjodu fej ma baqax jiffunzjona. Fil-li konna qegħdin niskurjaw
il-gows u fil-li għamilna 5 lobiet li għase ersaqna li l-lasta. U ovvjament mertu kol ta' Edgar De Gabriel li daħal f'nofs ħanejtek terremot u rnexxielu jerġa' jwassal it-tim naħseb fej jixraqlu. Nawgura l-Edgar u lilkom kollha. Jonathan, wara Birgu, ma tantx domtu biex għamiltu l-comeback dis-sena, kien it-target ewlieni jew kien target li titilgħu jew li titilgħu bil-mod però mbagħad ħadtu opportunitajiet. Bħala target, naħseb aħna sena l-oħra naħseb kien l-ewwel target tagħna li nerġgħu nitilgħu, ġifieri aħna waqajna sentejn ilu, target tagħna sena l-oħra kien nerġgħu nitilgħu. Però minħabba xi affarijiet ta' amministrazzjoni Williak din administration last year bdejna b-6, ġifieri somehow or another kien hemm xi żbalji li saru mill-amministrazzjoni tal-klabb u bdejna b-6 kienet diffiċli ħafna u minn target ta' promozzjoni ġifieri spiċċajna b'decider biex ma naqgħux. Mal-imqabba. Ġifieri jekk tara kieku aħna l-punti li tlifna il-punti konna ġibnihom. Is-sitt punti li tlifna konna ġa ġibnihom għax konna rbaħnihom il-lob. Kieku tara dawk is-sitt punti li ġibna, ġifieri aħna rbaħna rebħiet importanti kontra l-imġar is-sena l-oħra u konna nispiċċaw kieku t-tieni post matematikament fil-klassifika. Mbagħad poġġejna bil-qiegħda, rġajna, ġifieri wara s-season li għadda. Għamilna l-homework tagħna, tejjibna fuq li kellna tajjeb is-sena l-oħra u provajna nirranġaw fejn forsi ma kienx daqshekk tajjeb is-sena ta' qabel. Kellna l-bidla fil-coach, ovvjament id-deċiżjoni kienet tiegħu Dennis Apap, illa li kellu opportunità fil-Premier ma' Gżira United u rid jieħu l-opportunità fil-Premier u ġibna Jason Kamenzuli għal das season u it-ragward li kellna intlaħaq. U Jason Kamenzuli ġifieri ħajjina tal-fiduċja tagħkom fiċ-Challenge League? Iva, mela. Technical staff konfermat kollu għas-sena d-dieħla. Tajjeb, nawguralkom ovvjament. Nirringrazzjak minn qalbi. Sewa wis, mela ħalli issa nitkellmu naqra fuq il-sitwazzjoni fil-pool kontra ir-relegazzjoni biex ukoll nkunu missejna din in-naħa tal-klassifika. Ukoll bl-għajnuna tal-grafika diġà qed taraw il-klassifika finali, Ormi 43, Melli Rendi 39, Zejtun 36, Kirkop United 31, Pembroke Atleta 25, Gargur 23, Marsa Skala 22, Rabatejċers 9, Imsida St. Joseph 5, Gargur Marsa Skala Rabatejċers, Imsida St. Joseph u Gargur Marsa Skala Rabatejċers u Imsida St. Joseph relegati għal kampjonat nazzjonali amatorjali 2. Joseph, inevitabilment se nibda bik din id-darba, forsi nibda bl-ewwel kummenti minn naħa tiegħek fuq l-istaġun deludenti li kellkom ir-Rabat. Le, bażikament isma' nikret inti mhux ħanqod ndaqnik kellna staġun ħażin ħafna ġifieri sfortunatament li tim bħar-Rabat naħseb ma jxaqlux li jkun hemm nisfel. Jidher li ovvjament mhux ħanippunta subaj għalih ħadd bħala kumitat naħseb ma milniex il-homework tagħna sew vera, naħseb ħadna wkoll deċiżjonijiet ħżiena, però ovvjament issa dinillestu biex nitalmu biex ma jerġax ikollna d-diżappunt illi kellna u xekk, ġifieri hija jiġi season next stajna milna ħafna xogħol aħjar, stajna ma ħadniex ċertu deċiżjonijiet, però mbagħad wara kulħadd taref. Mela, Kejto Jonathan, forsi ma nafx miftit lobit li forsi kontu qed issegwu ta' din il-parti tal-kampjonat. Kien hemm xi tim li laqatkom fit-tajjeb fil-ħażin? Jena minn naħa tiegħi personali rigward ir-Rabat, ġifieri nemmen li jekk vera ħadu relegazzjoni, però huwa fatt sabiħ li għandhom nukleu ta' players li huma tagħhom. Ġifieri unfortunately dik il-ħaġa aħna bħala Vittorjosa bħala klabb tiegħi ma ngawduhiex. Ġifieri kemm bħala faċilitajiet, ġifieri m'għandniex il-lussu li għandna nursery tim tal-miners u players tagħna, ġifieri minn dak l-aspett Rabat naħseb illi għalkemm forsi ħadu relegazzjoni, però naħseb illi akkwistaw esperjenza bi players tagħhom, ġifieri dik kienet naħseb hija xi ħaġa tajba ħafna pożittiva. Bqija fin-naħa t'isfel naħseb kien hemm timijiet li kienu interessanti wkoll Antonella, ġifieri
naħseb kien hemm ħal-qormi kien hemm ħafna ħinijiet u momenti illi daw kienu qed ikunu anke challengers illi anke jkunu qegħdin mat-top 6. Ġifieri kellhom tim interessanti wkoll. Għad għandek timijiet oħra bħal jenna bħal Kirkop, Zejtun, illi fit-tieni parti tal-istaġun. Daw issudaw saħħew it-tim u kienu ta' konsistenza kbira. Fil-fatt kellhom ran jidir li tektar minn 10 partiti minn telfa. Ġifieri kienu konsistenti immens. U naħseb illi daw it-timijiet jistaw komplu jibnu fuq it-tajjeb li għandhom għal-komplement tal-istaġun li ġej biex il-qu tragwardi tagħhom mhux. Kejt, minn dawk it-timijiet, daw it-timijiet li labtu kontrihom matul din is-sena. Rajt xi tim li jista' jkun protagonista fil-kampjonat tas-sena d-dieħla, forsi għandu l-potenzjal li jistaħa. Ngħidu l-erba' li fadal. Fimni. Bħal-qormi naħseb li għandhom tim u ħajkun jgħatemmek naħseb għal-promozzjoni. Ija, fimni, il-skont il-melliħa u koll li għavissa naħħew il-koċija, tittara minn forsi maħajjedu, imma u maġiġtimijiet naħseb li u ma ta' interess għal-assna d-dieħla. Apparti, ovvjament, il-Victoria Hotspurs. Victoria Hotspurs li issa se nitkellmu fuqhom għaliex se nduru naqra issa għall-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali tnej qabel xejn ippruvajna nikkuntattjaw lil xi ħadd minn dan il-klabb iżda sfortunatament ma wasalna ma' ħadd għal darba. Nuri wkoll id-dispjaċir tiegħi li mhux l-ewwel darba li jkun hemm li mhux kull klabb ikun disponibbli li jibgħatilna rappreżentant tal-programmi tagħna, ovvjament aħna hija ħasseb kollox hija wkoll pjattaforma oħra li bihom nkunu nistgħu nagħtu spazju wkoll anke timijiet żgħar meta dawn forsi għandhom platform oħra fejn jistgħu jsemgħu leħinhom ħanejdu hekk u mhux qed tintuża biżżejjed. Nirringrazzja bħalmet nirringrazzja wkoll il-Birżabuġa u l-Vittoria, nirringrazzja l-klabs kollha li matul dal-istaġun ikkoperaw magħna u batulna rappreżentanti meta kien hemm bżonn. Mela, naraw kif spiċċat il-klassifika tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2. Victoria Hotspurs 60 imqabba 43, St. George's 39, Kalkara United 37, Dingley Swallow 27, Siġġiw 22, 10-20, Mdina Knights 19, Taxbix u Santa Venera Lightnings 1. Victoria Hotspurs u imqabba promossi għal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 1. U ħanibda bil-kejt la badnija fuq il-Hotspurs. Intom labtu kontrihom għal darba 2 din is-sena, rebħulkom fil-knockout u rbaħtulhom fis-Super Cup. X'potenzjal wieħed jista' jara f'dan it-tim għall-futur? Fimli l-Hotspurs kulħadd jaf x'tim kellhom fl-Amateur League 2. U l-logħba tal-bieraħ kienet turi wkoll li spiċċajna morna l-extra time. Erbaħna 1-0, right, kien hemm daqsxejn ta' kontroversja fl-aħħar minuta tal-logħba. Imma il-Hotspurs għandhom kellhom tim tajjeb ħafna għal dis-sena, tim ta' Amateur League 1 għal top 6 żgur. U jisfidaw kienu żgur. Joseph, nisma' tiegħek fuq il-Hotspurs ukoll, u anke minn Jonathan eventwalment. Fimni, bażikament meta daw daħlu fil-lig tal-divizjon tal-Amateur 2, it-target tagħhom kien mill-ewwel dak li jitilgħu, naħseb dak it-target laħquh, naħseb ma kienx hemm tim illi naħseb kellu l-materjal li kellhom huma. Jiġifieri bażikament u nemmen il-sena d-dieħla kapaċi wkoll jitilgħu challenge. Però wkoll ovvjament naħseb proset ukoll il-tim tal-ħabib tagħna kien ta' Birżabuġa li l-bieraħ naħseb kienu l-iktar tim li taw kedda, li mhux taw kedda biss imma naħseb
telfu l-aqwa tim li kien hemm milli jagħmel tripletta u ta' dan ovvjament nerġa' nawgura l-Birzebbuġa tal-biċċa xogħol tajba illi għamlu l-bieraħ. Però jien qed nistenna l-sena d-dieħla jkunu wkoll minn ta' qoddim li jkompertu biex jitilgħu fiċ-Challenge League. Jonathan. Jena naqbel mal-komplement ta' sħabi hawnhekk ġifieri jidher biċ-ċar illi daw kienu konsistenti logħba wara logħba. Għax naħseb jiena l-uniku telfa li kellhom m'iniex sejjer żbaljat kienet ma' St. George's u naħseb huma trebħu bi protesti dirli. Ekku, iva. M'iniex sejjer żbaljat u xek. Ġifieri dawn il-konsistenza u rew żgur naħseb jiena qed jaraw long term project il għaliex il-players li qed jieħdu huma players li huma ovvjament ta' Premier jew ta' First Division. U naħseb qed jaraw long term biex ovvjament jibqgħu tilajn naħseb dak it-tragwar tagħhom. Ejja naħseb illi kellhom staġun pożittiv immensu. U naħseb illi at the end bil-materjal u naħseb li kellhom ġifieri naħseb it-tragward leħquh u taqhom proset tal-biċċa xogħol li għamlu. Kit, ħansa sekna domanda. Li inti għamilt ħafna mill-karriera tiegħek mat-tim ta' Birzebbuġa, skurjaj diversi goals għal dan il-klabb ukoll. Minn hemmhekk, tifel tal-lokal nistgħu nsejħulek, ħanejdu hekk. Il-fatt li rnexxilek tiskurja l-gowl li bih St. Peters rebħu tazza wara żmien twil. X'valur ittieħ? Kien moment speċjali ħafna għalija personali li konti għat f'dak il-moment ta' l-iskurajti kif għettejt inti l-gow t-isajt ta' rebħa u zgur li ħabqa nozzu ħajti kolla, memorja li zgur muħansi għat. Eżatt, naqbel miegħek u anke l-fatt ukoll illi ċaġa wkoll li forsi oġbitna ħafna hija l-fatt li kellkom diversi players mill-lokal stess illi ukoll waslu għal dan is-suċċess fosthom Chris Kutajja jidher li wkoll daħal xi ftit Roni Ċeleste. Li ġew Roni. Fil-kredu li ġew xkembru wkoll. Min-naħa l-oħra, Jonathan, naħseb anke Vittorjosa jidher li kien hemm xi plejers prodott tal-klabb u kien hemm xi plejers li ilhom ukoll żmien twil magħkom. Aħna mal plejers prodott tal-klabb ma diffiċli ħafna. Kellna Liam Gawċi li kien beda l-istaġun magħna, però mbagħad ta' iktar playing time u f'Jannar għamel move. Però mbagħad kellna plejers li kienu ilhom ċertu ammont ta' żmien magħna, ġifieri kellna bħal captain Lajs Piteri u ġifieri dan ilu ikonika għal-klabb, ġifieri ilu 14-il sena mal-klabb u konfermat li ħajibqa' l-istaġun li ġej ukoll. Moment li nkun onest, xtaqna la konna wasalna sehem nieħdu tazza. Illa għaliex naħseb li l-Birgu qatt ma tlajna b'Champions fil-verità. Kull darba li ħadna promotion dejjem bit-tieni post ħadniha. Però ovvjament kontenti proset il-sħabna ta' Birzebbuġa u kontenti wkoll li l-ħaqna tragwar tagħna. Niġu issa nħarsu qudiem. Is-sena d-dieħla it-tnejn li intom Kejtu Jonathan ħadkunu qegħdin tilagħbu fil-kampjonat BOV Challenge League. X'inhuma l-ambizzjonijiet tagħkom? Kemm issalvaw jew ħad ippruvaw Tagħmlu qabża. Tagħmlu mbuttatura eżatt proset. Ibda tista' Jonathan, imbagħad jalaq Kejt. Nibda jena? Li mela aħna diġà tkellimna ma' xi players illi kienu qegħdin magħna, ġifieri ħanżommu nukleju ta' players li nemmnu li jistgħu jkunu promettenti fiċ-Challenge League. Ġifieri ġa tkellimna players tagħna, qed nitkellmu plejers, diġà bdejna nitkellmu ġa għalaqna xi players ukoll. It-tragward tagħna jekk jista' jkun li nirfu kull logħba, jekk jista' jkun, ma tragward illi mmorru għal top 8. Dak hu tragward tagħna. Kejt. Dil-mistoqsija aktar jista' jgħidilek xatt tal-Kumitat ta' Birzebbuġa milli jiena, ma jħajdlek dak li kieku naħseb. Ngħidu l-ambizzjoni tiegħek bħala plejer, ħa? X'inhi? Ngħidu l-ambizzjoni tiegħek bħala plejer, x'inhu s-sena d-dieħla?
L-ambizzjonijiet issa la tlajna hemmhekk hu li nixtieq nibqa' hemmhekk bħala plejers tal-klabb u mbagħad nimxu minn hemm. Ma bħala naħseb da tal-klabb huwa li fimni iżżomm postok ma tagħmilx pass lura qatt tal-inqas iżżomm postok fil-lig. Mela, hawnhekk għandna messaġġ minn Mattias Camilleri li qed jgħidilna forza Rabat Ajax. Joseph, ma nafx forsi tixtatih lilu u lill-partitari tar-Rabat li forsi tiseguna llum xi kelma ta' koraġġ jew xi weda ta' Le, promozzjoni. ovvjament jiddispjaċini ta' dal-istaġun disappuntanti li kellna. Stajna faċilment żarmajna kollha mir-responsabilità, però ovvjament jiddeċidina li kollha nibqgħu hemm bħala kumitat naħdmu jitfid biex ovvjament nitalmu minn dak li ġara mill-istaġun li għadda u ovvjament flimkien nerġgħu intellaw ir-Rabat fejn jixraqlu. U ovvjament kieku nistgħu naraw iktar kliem ta' appoġġ minn naħa ta' ċertu partitari naħseb ikun aħjar għal ġid ta' kulħadd. L-aħħar mhux l-inqas, għandkom xi messaġġ Kit Jonathan għall partitari tal-tim rispettiv tagħkom li forsi llejla oġobhom isegwu dal-programm? Jonathan, ibda inti. Jien minn ħati jien u għadhom li nippruvaw nagħmlu l-aħjar possibbli għall-klabb tagħna. Nawgura wkoll it-tim ta' Rabat jilħqu tragwardi tagħhom l-istaġun li ġej u t-tim ta' Birżebbuġa jilħqu tragwardi tagħhom ukoll għall-istaġun li ġej. Għax id-dient aħna dak id-9 minuta nkunu kontra rivali, kontra xejn, imma mbagħad nagħlabu dejjem fi spiritu sportivu. Kit. Basta ma jirfux il-birgu, mhux hekk Jonathan. Jien minn ħatien nixtieq nirringrazzja lill partitari li kienu wara dan tim tul l-istaġun u nixtieq l-appellu għali jibqgħu wara t-tim u jiġu jsegwu l-Birżebbuġa għas-sena ġejja wkoll. Mela, grazzi Kit u grazzi Jonathan tal-interventi tagħkom għal dan il-programm se mmorru waqfa Grazzi. qasira kemm nieħdu bel-ilma u mbagħad jidħol Roberto De Brincat għaliex għandna ħafna fuq x'nitkellmu llum Joseph sew fuq il-futbol lokali, futbol Ingliż u fuq kollox fuq il-futbol Taljan. Ibqgħu magħna il għaliex wara dan reklami inkomplu l-programm. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimni, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000. U taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher dan li jinsab il-Ħamrun jew inkella ċemplu fuq 2124 8651 jew inkella 7904 7220.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta fejn issa prattikament se niddiskutu it-temi l-oħra kollha relatati mal-futbol lokali u internazzjonali kif qegħdin taraw ukoll. Daħal Roberto De Brincat, daħal ukoll aġġornament mill-logħba Atalanta Roma. Roberto nsellimlek l-ewwel net. Kellimlek Antonello, nsellem insibi Joseph u l-daw kollha jsegwuna. Nsellimlek Roberta. Kaj Parnis il-lejl ovvjament qiegħed jara l-logħba, imma serħu raskom illi għada ħadd isimgħu minn għandu f'xi ħin biex ħajkun qiegħed jgħaddilna fideo u nsejħu l-aktar reazzjoni għall-logħba Atalanta Roma. Biss mill-aħħar kummenti li qed jibgħat fuq iċ-ċett li għandna tim ta' botta u risposta mhux li hu xi kuntent ħafna. Issa naraw. Għadhom kemm ġabu dwar Roma. Eżatt, il-fattellajna wkoll Joseph qed intellgħu wkoll il-grafik, qed intellgħu wkoll grafika qasira waqt id-diskussjoni fuq il-logħba Atalanta Roma. Ma qabel ma nibdew nitkellmu fuq is-Serje A. Kif jgħidu l-Ingliżi, first things comes first. Futbol lokali fadal xi ħaġa żejra x'niddiskutu. Nhar is-Sibt kellna l-finali bejn Hamrun Spartans u Birkirkara, kampjonat Premier. Hamrun Spartans rebħu t-tielet kampjonat f'4 snin. Ovvjament il-ġimgħa d-dieħla ħankunu nitkellmu fi żjed dettall fuq il-kampjonat Premier biss Joseph bħal ikun fuq l-istands tal-Istadium Nazzjonali. Forsi tista' tgħidilna tiegħek u mbagħad Roberto ma nafx jekk irid xi ħaġa rigward dan id-decider. Bażikament l-ewwel ħaġa nieħu l-opportunità biex nawgura sħabi Ħamruniżi għat-tielet kampjonat konsekuttiv li rebħu u r-raba wieħed ta' Sur Joseph Portelli. Le, bażikament naħseb onestament l-ewwel nett irridu ngħidu Antonello kif minnu drettan tal-futbol Malti rebaħ naħseb l-uniku klabb illi kien kontra il-format. Le, fil-klabs kienu tlieta li kienu kontra l-format. Eżatt, Ħamrun il-Belt. Valletta u Slima Wanderers. Eżatt, ġifieri rebaħ wieħed u plus li ieħor spiċċaw kol semifinali. Ġifieri bażikament dik ukoll turi illi rebħu against all odds. Però barra minn hekk għalkemm forsi ma kienux the best team, għax jiena segwejt ħafna lopi, ġifieri nemmen illi xorta naħseb at the end of the day riduh aħjar minn Birkirkara, riduh iktar minn Birkirkara, x'ovvjament minn kelli naħseb Birkirkara kellhom iċ-ċansijiet tagħhom ukoll nhar is-Sibt u plus il-lasta ta' Satarjano fl-aħħar nemmen illi Ħamrun tara ukoll kif kien maħdum il-gowl, tara il-mentalità rebbieħa tal-players. Però rridu ngħidu wkoll huwa mertu tal-ħabib tagħna Winston Muscat, il-coach ta' Hamrun Spartans, illi dan daħal wara li ma ħadux rebħa f'għaxar logħbiet. Jew seba' logħbiet minn ix-ċert eżatt f'għaxar logħbiet. Records quddiem illum. Eżatt, imma ovvjament daħal meta kien ilhom ma jieħdu rebħa u bażikament rebaħ il-Birkirkara ġi Roma Slima rebaħ il-Marsa Xlok, l-ex-team tiegħu Marsa Xlok. Jiġifieri naħseb il-mod li tilab kontra ex-team tiegħek meta tkun dħalt f'team illi kien kellu ċans billi jiġi barra mit-top 6 dik ukoll turi l-intelligenza ta' Winston. Ġifieri u ovvjament naħseb at the end of the day għamel dak kollu li huwa impossibbli biex ġab 11 il-kampjonat ġewwa triq strada reali. Jiena nixtieq niċċertu affarijiet min jaħseb illi forsi għandu xi mentalità li fil-futbol Malti xi kultant ikun hemm ċertu affarijiet għaddejjin minn taħt. Jiena onestament ma nemmenx illi ma kien hemm l-ebda affarijiet minn dawn, nemmen illi il-ġiġtimijiet labu biex jirbħu, ġifieri, u ovvjament kulħadd irsista anke Birkirkara baqgħu jemmnu sal-aħħar fil-fatt nemmen illi kieku Satarjano skurja dak il-ballu nemmen illi l-istorja kienet tkun naqa' differenti, però at the end of the day Ħamrun rebħu kif jgħidu l-Ingliżi fair and square mod meritat u nerġa' nawgura il-kumitat ta' Ħamrun Spartans u l-fans kollha ta' dan is-suċċess. Roberto. Jiena l-ewwel kumment ma naqbilx ma sieħbi Joseph li iż-żewġ timijiet niżlu biex jirbħu. Naħseb aktar niżlu biex ma jitilfux milli biex jirbħu. Għax jekk tara l-andament tal-logħba sal-gowl tal-Ħamrun bil-kemm kien hemm azzjoni din ta' nota, ġifieri ħafna żbalji fil-passes, rajt nuqqas kbir fiżiku miż-żewġ timijiet. U ma kienx sorpriża ġifieri li lejl aħħar ħafna players dew jintefgħu mal-art bil-bukawwiċ u dik turi ovvjament nuqqasijiet mill-aspett fiżiku. Ifhem fuq il-format kellimna u nistgħu nibqgħu niddiskutu ħajsib min jaqbel miegħu ħassib min ma jaqbilx. Jien personalment ma naqbilx għax jien ovvjament nippreferi l-mod tradizzjonali. Din hija domanda li forsi iktar irdu nistaqsu naħseb issa lill-protagonisti
ta' dal-kampjonat illi ħanistiddu fil-ġranet li ġejjin. Pero Antonello, ħanejtlek, U nittamaw illi minn se nistiednu jaċċetta l-istedina. pero ħanejlek waħda, fuq da li qal sieħbi Roberto fuq il-kampjonat li forsi ma jaqbilx. Roberto rridu ngħidu ħaġa illi fl-aħħar mill-aħħar kien hemm finali li ġibdet numru kbir ta' nies ġewwa ta' qali, kien hemm 9300 ruħ ġewwa ta' qali dan is-sibt, ġifieri dik kien hemm ġabet dal-fuq ma ġabnew ċertu atmosfera li naħseb konni ftit ma naraw. Dak fatt, all right, naqbel miegħek jiġifieri jekk ħammorru għal-gate money u għal-kemm ħajn niġbdu nies ground, ovvjament, u semi-finals u final jiġbdu. Jiena tnejt mill-aspett sportiv u jiena għalija, all right, il-Ħamrun on paper huma champions, però jekk nimxu bl-aspett addizzjonali, tim ieħor kien jieħu lik u naħseb ma kienx tkun xi ħaġa xi serqa li kieku tim ieħor rebaħ il-lik. Ovvjament għandna dal-format, nimxu miegħu, naċċettawh, Ħamrun huma champions, bħalmet inti nawgura l-Ħamruniżi kollha għandi ħafna bibtiegħi u anke familjari mill-Ħamrun li ovvjament rebħu l-kampjonat, però inutli noqgħdu diskutu issa fuq il-format jekk hux ġust, jekk hux le qabilx jew le dak huwa l-format li nimxu miegħu. Jiena kif qedtilkom, jiġifieri fuq il-logħba u mhux din logħba biss jiġifieri anke s-semifinali, iż-żewġ logħbiet kienu inċerti sal-aħħar, it-timijiet ishom bdew jibżgħu, ma tihomx tort ovvjament għax inti logħba għandek staġun sħiħ fuqha, però ovvjament naħseb li il-Ħamrun forsi kellhom dik it-tikka żgħira aktar ħeġġa li jirbħu l-logħba. Fuq il-gowl kien maħdum tajjeb ħafna, però kif jgħidu l-Taljani kien hemm dormita sħiħa min-naħa tad-difiża ta' Birkirkara għax inti ma tistax tħalli set piece jintlab dak il-mod, all right? U anke kienu wisq naiv fil-mod kif iddefendew dak il-corner. Però ovvjament huwa mertu wkoll tal-Ħamrun u ta' saħibna Winston li rnexxielhom jaħdmu u jirnexxielhom jiskuljaw il-goal deċiżiv minnu. Winston Muscat li ħanejdu hekk kellu storja dan l-istaġun għax dana beda ma marsax lok, 5 telfiet, tkeċċa u sapru bħala ċempjon ta' Malta ma' Ħamrun Spartans finalment wara li daħal f'Marzu Roberto bħala qabel ma naddu l-FA Trophy bħala coach kif? Fimni Antonello din hija l-istess ħaġa bħal meta s-season ta' qabel wassal il Marsa Xlok fl-Ewropa kulħadd jgħid kemm huwa coach tajjeb kemm huwa ta' suċċess u mbagħad kellu bidu negattiv spiċċa l-ħaruf tas-sagrifiċċju. Sfortunatament dik hija l-ħajja ta' coach meta tirbaħ kif jgħidu l-Ingliżi you become a hero, kif titlef imbagħad you become zero. U ovvjament Winston għadda minna, però fortunatament għalih il-folja nqalbet ġitu l-opportunità li jmur mal-Ħamrun, ovvjament naħseb ħala ħjar minn din l-opportunità biex eventwalment rebaħ l-ewwel kampjonat tiegħu bħala coach ta' klab Malti. Roberto, nixtieq nagħmellek domanda bħala coach, domanda. Il-fatt illi għax rridu ngħidu oħra Winston elimina il-Marsa Xlok mit-top 6. U wkoll rebaħ il-Lonza Potenza illi tajjeb mill-ngħidu li Marsa Xlok għamlu għażla tajba b'Lonza Potenza li ġabu riżultati. Dak ifisser illi meta kien hemm Winston ma kienx il-problema u ta' Marsa Xlok? Għana jgħidlek Joseph, ma tistax minn barra ma tistax tgħid min hu l-problema u min mhuwiex. Daw ovvjament huma affarijiet interni li jkunu ġo dressing room. Il-fatt li rebaħ il-Marsa Xlok ma jfisser xejn. Għax inti ma tistax tqabbel l-iskwadra li għandhom Ħamrun ma l-iskwadra li għandhom Marsa Xlok. Ħana jgħidlek jistgħu jkunu wkoll li l-bidu tal-istaġun forsi kien hemm preparazzjoni anke peress li kienu ħajlabu fl-Ewropa li forsi kienet differenti minn tal-istaġun ta' qabel, din affettwat il-plejers fiżikament u mhux l-ewwel darba li timijiet fl-ewwel fażi tal-kampjonat mhux hawn Malta biss anke barra minn Malta jisibuha ftit diffiċli sakemm jaqbdu ir-ritmu u jsibu l-forma. Ġifieri ma tistax tgħid minn barra tista' taħseb xi jkun ġara però ma tistax tkun ftit ċert. Darba li ġej ikollna s-semifinali tal-FA Trophy fejn ħajkollna dawn iż-żewġ logħbiet. Fis-sitta Florjana kontra Birkirkara, fid-19 kwart Ħamrun Spartans kontra Hibernians.
Nibdew bil-logħba tas-sitta. Floriana bil-Kirkara, il-konfront ħansejjaħlu jien bejn iż-żewġ delużi. Roberto, ħandur għalik nerġa'. Meta tqis li forsi ta' żewġ timijiet il-moral tagħhom huwa ftit baxx minħabba anke il-mod illi tilfu il-kampjonat. Kemm se tkun diffiċli għal Darren Abdilla u għal Stefano De Angelis, il-coaches rispettivi, li jippruvaw jollu l-moral ta' dressing rooms u jippreparawhom ukoll għal din l-sfida importanti. Jiena naħseb li bħalissa hija aktar diffiċli għal Birkirkara milli għal Floriana. Birkirkara għadhom ġej mid-telfa li ovvjament tilfu kampjonat biha. Floriana għalkemm id-diżappunt tat-telfa fis-semifinali kien enormi, però rnexxielhom jirkupraw ftit bir-rebħa Muslima Wanderers u kisbu rebħa konvinċenti ta' 4-0. Ġifieri naħseb iktar hija diffiċli għal Birkirkara. Però ovvjament hija semifinali, diġà labu kontra xulxin daw iż-żewġ timijiet, kienet logħba bbilanċjata għall-aħħar, jiġifieri diffiċli tgħid min ħajibda favorit jew min ħajibda sfavorit. Jiena naħseb li ħajibdew 50-50. Però all in all iż-żewġ timijiet għandhom għalfejn jikbu xortihom li ma rnexxilhomx jirbħu l-kampjonat u naħseb li Floriana u Birkirkara kienu tnejn mill-aħjar timijiet li kellna matul dan l-istaġun. Ovvjament l-FA Trophy tista' tkun mezz ta' kif jirnexxielhom isalvaw staġun. Ovvjament minn minnhom ħajoħroġ tellif, eventwalment ħajspiċċa b'diżappunt kbir għax f'temm ta' ġimgħa ikun tilef iż-żewġ kompetizzjoni ewlenin li għandna fil-futbol Malti. Joseph, minnaħa l-oħra, it-tieni semifinali, Hamrun Spartans kontra Hibernians. One-way traffic għal-Hamrun, jew ħibs ser nexxielhom u l-okkażjoni? Mela Antonello, ħanżid l-ewwel qed naqbel perfettament ma laqgħa ħabib tiegħi Roberto, però ħanżid ħaġa, mela kien naqbel miegħu perfettament bil-Birkirkara forsi wara d-disappunt li kellhom nhar is-sibt nimmen li ħajniżlu iktar bi grinta illi ovvjament jipprovaw ma jmorrux bidhom vojta. Però naħseb Furjana jista' jkun illi huma forsi iktar ħanuża l-kelma maħruqin, jew biex ma nużax kelma oħra, hija il-fatt illi kieku l-kampjonat baqa' kif kien kellhom il-probabilità kienet li jsiru champions huma. Ġifieri dik ħadd bik, ġifieri naħseb tgħinhom ukoll biex ħajrsistu Darren Abdil naħseb ħajrsistu biex jipprovaw ma jmorrux bidhom vojta. Hamrun Spartans u Hibs nemmen illi Hibs naħseb tilfu r-round tat-top 6 u ovvjament naħseb ilhom ma jmissu ma jmorru b'tazza fidhom ġifier naħseb illi ħajmorru bi grinta. Però jien ngħidlek li ħajibdew favoriti naħseb il-Hamrun wara s-suċċess li għamlu nhar is-sibt nemmen illi għandhom mental il-moral ta' Hamrun Spartans hija hemm fuq u nemmen illi ħajniżlu biktar grinta minn Hibernians biex ovvjament fl-aħħar anka il-president tagħhom is-Sur Partelli jaqta' xewtu li jagħmel il-famuża double li ilu ilha target tiegħu għal snin kif kemm id-darba qalu fuq il-programmi televiżivi. Jiġifieri naħseb Hamrun dan raġel sar il-Hamrun tal-aħħom on top, jiġifieri naħseb ukoll il-plejers ħajlabu għalih b'mod biex jirnexxielhom jaqtawlu xewtu u jagħmlu l-famuża double. Tajjeb ħafna. Mela, daqshekk tkellim mela kampjonat Malti u futbol lokali naħseb li eżawrejna il-punti kollha. Nibdew nitkellmu naqa' fuq il-patata taħraq li hemm fis-serje għal-aħwa. Qabel xejn però bl-għajnuna tal-grafika ir-riżultati aġġornati sa qabel ma bdejna l-programm biex inkunu ċari. Mela, bħalissa hemm għaddejja l-logħba Atalanta Roma li kif qegħdin taraw qiegħda fid-drota 1-1 fil-ħin tal-mistrieħ. Riżultati l-oħra li kellna Como 3 Cagliari 1, Empoli 2 Parma 1, Lazio 1 Juventus 1, Milan 3 Bologna 1, Napoli 2 Genova 2, Torino 2 Inter 2, Udinese 1 Monza 2, Venezia 2 Fiorentina 1, Verona 1, Lecce 1. Klassifika aġġornata sa qabel il-bidu ta' dan il-programm hija kif ġej. Napoli 78,
Inter 77, id-distak bejn Napoli u Inter janqos għal punt. Issa, bis-sitwazzjoni kif inhi bħalissa, l-Atalanta minn 68 tela għal 69, imma ir-Roma tilħaq lil Juventus u l-Lazio b'64. Ovvjament, l-iskor huwa 1-1. Bologna 62, Milan 60, Fiorentina 59, Como 48, Torino Udinese 44, Genova 40, u mbagħad it-tellieqa kontra ir-relegazzjoni. Għandek il-Monza ġalesta b'18, imbagħad għandek Lecce Empoli 28, Venezia 29, Parma 32, Cagliari u Verona 33. Mela, ejja ħalli nibdew b'ordni kronoloġika l-aħwa, ħalli ma nitfixklux. It-tellieqa, il-lobiet għat-tellieqa tal-postijiet fl-Ewropa. Il-Milan irbaħtu mal-Bologna, Joseph. Ovvjament intom labtu l-ġimgħa, volli għalissa nitkellmu fuq il-logħba tal-kampjonat. Ħanu xi ftit kummenti minn għandek qabel ma mbagħad niqilbu fuq il-logħba tas-Sibt. Le, jiena naħseb minn wara id-derbi tirrappatik labxejna minn il-moral tal-plejers u għala ħafna. Għandu hekk irbaħna wkoll kontra l-Venezia, mal-Genova, mal-Bologna jerġajna milna l-ewwel darba irbaħna 4 logħbiet fuq xulxin f'dan l-istaġun. U barra minn hekk għandu tara ħaġa hija illi ħafna mill-logħbiet li rbaħna dejjem konna minn taħt u dawwarnihom. Ġifieri mertu wkoll naħseb għall-Konsejsaw illi dawwar daw il-logħob u ovvjament li ma rebaħ li ma tilifx derbi. Però ifhimni jiena Tajna legali, ejja. Eżatt, rittuhom ukoll, ma onestament ħanejdwa kif inhi, naħseb għalkemm iċ-ċans huwa minimu, għandna ċans niġu r-raba' post dak li ġara llum Fiorentina tilfu għalkemm huwa ċans żgħir ħafna, jidher li għandna ċans ir-raba' post u plus il-konfront dirett li għandna nhar il-Ħadd kontra Roma, però għalissa naħseb il-main focus ta' Milan huwa nhar l-erba' l-final tal-Koppa Italja. Fuq l-erba' ħanitkellmu iżjed tard. Is-Sibt mbagħad kellna Lazio Juventus, Roberto. La ripresa Vesino. Ifhimni, kienet logħba naħseb l-ewwel ħafu Juventus kienu aħjar minn Lazio. Ovvjament marru fil-vantaġġ, però it-turning point tal-logħba kien it-tkeċċija ta' Kalulu. Inġenwità li ma tistennijiex minn plejers tal-livell, tiġed tieni waħda fl-aħħar 4 logħbiet. Però jiena ovvjament tafu kif nitkellem, jiġifieri il-konfużjoni li kellu Tudor ġo moħħu fl-aħħar 20 minuta naħseb hija simili għal xi ħadd li jkun qiegħed f'estremità psikoloġika naħseb naqa' partikolari. Għax anke dawk iż-żewġ substitutions ta' Konsejsaw u ta' Adzic li għalahom wara Adzic wara xar minuti, jiġifieri naħseb kienet konfużjoni totali. Però, alright, Juventus ma tilfux, allura ma taw vantaġġ il-ħadd, però jiena onestament, jiġifieri tara Vlahovic jidħol l-aħħar 5 minuti, jiġri jisu papru, kull rispett, u l-għar hija li 3 minuti fuq il-ħin, meta referi ta' 7 minuti fuq il-ħin, clearance mid-difiża, ballun f'saqaħ fit-3 kwarti ta' pitch difiż minn Juventus, bi pressjoni ta' ħadd. Flok qabad dal-ballun u prova jirbaħ fawl, ikler jaħel fuq, taħ il-goalkeeper tal-Lazio u minn dik l-azzjoni ġiet gowl ta' drop. Jien onestament, plejer bħal dak mhux ma nilagħbux ta' laqqasna jaħlu fl-iskwadra għax juri biċċar li ma jridx u barra minn hekk anke l-mentalità issa mhux biex nikkritika imma orajt ġejt bi plejer inqas. Imma kien hemm għalfejn Juventus jinżlu l-10 plejers kollha jiddefendu fil-kaxxa u tħalli il-ground totalment f'idej l-avversarju. Anke ċertu bidliet, pereżempju Ea fl-aħħar ma felax jimxi, mhux jiġri, jimxi. U tħalli hemm. Jiġifieri hemm ħafna konfużjoni, hemm ħafna nuqqasijiet mill-plejers, mill-istaff tekniku u mhux sorpriża li Juventus jinsabu f'di sitwazzjoni. Min-naħa ta' Lazio naħseb all in all għal dak li għamlu fl-aħħar ftit minuti
Kien draw meritat għalkemm għandi dubi serji li kien hemm fawl fuq Gatti li ovvjament ma raħx il-VAR għax il-VAR fejn irid jara u fejn ma jridx ma jarax. Però naħseb ifhimni, all in all naħseb li kien riżultat ġust mal dak li jurew it-timijiet skont ovvjament kif żvolġiet il-logħba. Meta nħarsu issa lejn ħanerġa' nurikom il-grafika, ma nafx forsi għandkomx klassifika fidejkom. Mela, għana għandu naraw naqra il-klassifika issa kif inhi. Atalanta 69, għamek għedha 68, għax ovvjament din il-klassifika kelli nagħmilha qabel ma bdejna l-programm. Juventus, Lazio u Roma 64, Bologna 63, Milan 60, anzi Bologna 62, Milan 60, Fiorentina 59. Mela naħseb li naqblu il-tellieqa għal-raba post tinvolvi Juventus, qed inkun realistiku Joseph, Lazio, Roma u Bologna. Nerġa' ngħidlek Joseph qed inkun realistiku għaliex biex il-Milan terġa' tidħol fit-tellieqa Juve diffiċilissima. Juve Lazio u Roma jridu jfallu l-punti. Fiorentina tilfet mal-Venezia llum, kif qed taraw li daw ir-riżultati se jaffettwaw dit-tellieqa għal postijiet ta' Champions. Roberto, persek inti dirett interessat ħanibda minnek u pat nismana ta' Joseph. Jekk wieħed jara l-lobit li għandhom it-timijiet involuti, ma naħsibx li hija sorpriża li ngħid li Juventus huma favoriti li jispiċċaw ir-raba post, però bil-lob li qed juru l-Juventus nazzarda ngħid li qegħdin f'periklu. Għalkemm ovvjament Udinese m'għandhom l-ebda interess, min-naħa l-oħra l-aħħar logħba kontra l-Venezia bir-rebħa tal-lum li kisbu Venezia, ovvjament ħajkun hemm interess min-naħa tagħhom biex jisalvaw posthom fis-Serja. Allura hija logħba perikoluża. Ovvjament il-logħba Roma Milan ħatħalli impatt x'ħajjiġri u aktar il-logħba tal-lum jiġifieri għax hekk illum Roma jirbħu naħseb jagħmlu pass importanti biex jispiċċaw fir-raba' post. Infatti jekk Roma jirbħu jaqbżukom. Eżatt. Lazio Bologna kull rispett lejn kulħadd u lejn min iżomm magħhom jiena lija narhom maqtuwajn mill-raba' post. Bologna għandhom fixtures ibsin, il-Lazio mhux inqas, u naħseb il-Bologna ħajfukaw ovvjament fuq il-finali tal-erba' li rebħa ovvjament tarhom jikkwalifikaw għall-Ewropa għalkemm mhux iċ-Champions League. L-erba' ħanitkellmu iżjed tard ħanalqu naqra d-diskors marbut mal-kampjonat. Joseph, jiena ħanaddi l-opinjoni tiegħi. Jiena xi ħaġa qed tgħidli li fl-aħħar mill-aħħar Ranieri se jirnexxielu bir-rispett kollu lejn kulħadd. Fimni s'issa jekk minix sejjer żball l-unika logħba li tilef kien fil-Koppa Italja kontra l-Milan, jekk minix sejjer żball. Ma nafx jekk tilef xi oħra. Ġifieri jiena onestament kulħadd jaf minn ġiju mar-Roma għamlu pass il qudiem u kważi ħajdaħħal Roma fiċ-Champions League, però nemmen issa għandhom L-Atalanta tagħhom kienet mal-Como, infatti. Tnejn b'xejn, eżatt, imma mbagħad naħseb din is-sena fil-kampjonat biss qed ngħidu, kampjonat. Eżatt, imma naħseb fit-25 l-unika telfa li kellhom kienet fil-Koppa tal-Kontrina. Eżatt, u wara fl-Ewropa League. Eżatt. Ifhimni Roma ngħidlek jagħmlu għassa biex raġun, mela llum għandhom l-Atalanta nemmen illum huwa test importanti kladdu jagħmlu pass, però mbagħad kontina tinsiex il-jum ħajkollhom ġimgħa friska u aħna ħankunu għandna kemm ġejjin minn final. Issa tiġi kif tiġi l-final aħna ħankunu ovvjament naqa' iktar għajjenin. Però mbagħad jekk Alla ħares qatt nitilfu naħseb ħajkollna l-moral baxx. Jekk nerbħu ħajkollna l-moral hemm fuq, ġifieri nemmen il-logħba tagħna l-erba' ħad tkun kollox għal Roma Milan. Sewa wisq. Jiġi il-ħadd filgħaxija u nistgħu ngħidu hekk illi ġara dak illi ħadd ma basar kważi. L-Inter
bir-riservi tirbaħ kontra Torino u Napoli tiġi miżmuma fid-dro mal-Ġenova. Qed nurikom ukoll il-grafika aħna u nitkellmu biex issa bejn Napoli u Inter hemm biss punt. 180 minuta ta' inċertezza totali. Il għaliex u hawnhekk ukoll nista' anki nillustra il-programm tal-ġimgħa d-dieħla Inter Lazio Parma Napoli u l-Parma għadha mhijiex salva. Min taħsbu għandu l-iktar pressjoni? Conte jew Inzaghi? Jiena onestament kif kieku saqsejtni ġimgħatejn u ngħidlek Inzaghi, però l-mod kif ġie issa ġie Conte u ngħidlek għaliex. L-ewwel net Parma kulħadd jaf li mhumiex tim li speċjalment meta jkunu home mhux faċli telpilhom. Dik jafu kulħadd tajm irrebħu lilna home rebħu ġew droma l-Inter u kellhom fejn jerbħu Antonello mhux hekk. Eżatt, konna tajb xejn il fuq. Ma Juventus x'għamlu Roberto? Parmewej. Tlifna u xejn. Eżatt, milux, eżatt, tilfu wieħed ġifieri daw kulħadd jaf li rebħu t-top team ġew home ġifier home diffiċli tilgħabilhom u plus li Inter il-mod kif ġiethom fiċ-Champions League kif ġiethom il-bieraħ nemmen illi Inter ukoll issa reġgħu rabbew il-konfidenza. Ġifieri jiena nemmen illi jiena kontra qalbi ħanitru ħaġa għandi f'moħħi li naħseb fl-aħħar mill-aħħar it-titlu f'idej Inzaghi ħajmur jerġa' wara li ġara l-weekend l-għadda. Għax irridu ngħidu wkoll kollox minn l-logħba tal-ħadd filgħaxija Ġenwa kien hemm momenti fejn Ġenwa kienu ħafna iktar perikolużi minn Napli. Le, efhem. U ma rridux ninsew ukoll li apparti dawk il-logħbiet li urejtkom, imbagħad l-Inter trid tmur tilgħab ġewwa Como fejn il-Como qed jilagħbu tajjeb u Napli tista' ssib ma' wiċċar Cagliari illi il-ġimgħa d-dieħla il-Cagliari ħatilqa' f'dara lil Venezia illi jekk nerġgħu naraw il-klassifika il-Cagliari da mis-salvata għax hekk il-Venezia taħsab tirbaħ u l-Lecce u l-Empoli jaħsdu jirbħu wkoll il-logħbiet li jmisshom kontra l-Lecce mat-Torin f'dara u l-Empoli mal-Monza li ġar relegati. Taf titfa' l-pressa kollha, il-pressjoni kollha u tiġbed lura l-Cagliari u eventwalment il-Verona, Roberto? Le, huwa kalendarju komplikat, ħanajdu hekk. Jiena knowing il-karattru ta' Conte naħseb li hemm iktar pressjoni ġo Napli milli ġo Milan. Ovvjament kulħadd bida jgħid sal-bieraħ filgħodu li l-kampjonat huwa tan-Napli lest, però naħseb li l-pressjoni ħallit effett u ma nkun sorpriż li ovvjament sfortunatament kif qal sieħbi Joseph il-kampjonat imur ġo Milan. Fil-li l konna naraw bidmuħ niżel fajnik u fil-li qed naraw dik it-tbissima ironika ta' xi ħadd li reġa' xoxta wara li kien kważi spiċċa katav. Ħanajt tiegħi. Jiena xorta nemmen illi b'xi mod jieħduh in-Napli. Anke minħabba l-fatt. Qed tkun skaramantiku issa. Le. Jekk hemm xi ħaġa li tissena minn iż-żgur hija proprju skaramantiku. Anke minħabba l-fatt illi jiena qed naħseb u għandi domanda oħra lik Roberto illi l-Inter u l-plejers huma iktar iffukati fuq Munich il-finali ta' Champions League. Alright, issa hemm iċ-ċans għall-kampjonat, imma ma nafx, jiena naħseb illi b'xi mod il-punt vantaġġ in-Napli jistgħu jżommuh. Imma da żewġ logħbiet, Roberto, se jagħtu naqru ġuħtar għaż-żejda u dilemmi żejda l-Inzaghi. F'liema sens. Se ninżel bil-full team jew se nkompli bil-pjan li nserraħ għal Munich. Inti kieku x'tagħmel? Ilbes il-kappell ta' coach. Number one, għal Munich fadal. Right.
Issa, mill-aħħar logħba tal-kampjonat, sakemm jiġu biex jilagħbu l-final ta' Munich ħajkun hemm ġimgħa. U dik Sakemm ma jkunx il-ġimgħa- hemm decider, Okej. Ma naħseb jekk ikun hemm decider l-Inter jagħmlu pressjoni biex tintlab wara l-final ta' Champions League. le ma tistax. Għaliex wara l-finali ta' Champions League hemm program Tazzi. ta' international break fl-ewwel ġimgħa ta' Ġunju u mbagħad l-Inter titlaq lejla Amerika tazza tad-dinja. Issa, li se jiġri huwa dan, hemm possibilità illi anke skont artikli maħruġa fuq il-ġurnal ewlien Italjan la Gazzetta dello Sport illi Inter Como u Napoli Cagliari jersqu għall-4 ta' Mejju biex f'każ ta' decider, id-decider jintlab il-ħadd fil-għaxija 25 u hekk l-Inter kollhom ġimgħa ċans biex jippreparaw għall-finali kontra Paris Saint-Germain li ħadd intlab fil-31 ta' Mejju. Aċert Antonello, l-liffa Italjana ħadd tagħmel minn kollox biex ma tostakolax l-Inter għal-final ta' Champions League. Però jien ma ngħidx ta' jispiċċa d-decider, jiena ngħid li l-kampjonat ħajntrebaħ sal-aħħar ġurnata. Però fuq il-mistoqsija tiegħek, jiena naħseb il-logħba mal-Lazio Inzaghi jinżel full team. Jekk jiġri xi ħaġa u ovvjament in-Napoli ikun jersqu iktar qrib jirbħu l-kampjonat, naħseb imbagħad hemmhekk jollu bandiera bajda l-Inter u fl-aħħar logħba tal-kampjonat iserraħ il-plejers ħalli jevita l-injuries, eccetera. Jekk il-kampjonat ikun għadu f'dubju u l-Inter ikollhom ċans jekk 50% li jirbħu l-lig, naħseb fl-aħħar logħba tal-kampjonat Inzaghi xorta jinżel full team biex jirbaħ il-kampjonat. Għalfejn. Għax jekk ħajamel hekk, jekk jinżel bir-reserves, ħajixħed iktar pressjoni milli tiġa hemm fuq il-plejers tiegħu, speċjalment fuq dawk li huma meqjusa bħala titolari għal-final ta' Champions League. Alright? Allura l-aħjar l-kampjonat li sura ġan fetaħ beraħ jilab bil-full team, ovvjament għandu 5 substitutions kull logħba biex ikun jista' jbiddel u jagħmel rotation tal-players, mhux ħanejdlek li ħajlab full team it-team kollu, però naħseb l-ispina tat-team ħajprova jżomm hemm. Imbagħad ovvjament jagħmel rotation biex forsi anke jserraħ ftit il-players. Jiddependi ovvjament l-andament tal-logħb u r-riżultati kif jiġu. Sewa wis, mela, Joseph, wara dak il-kapitlu kampjonat, anzi qabel xejn, hemm kumment żgħir ieħor li xtaqt nsemmi huwa wkoll it-tellieqa għar-relegation fejn issa kif inhi l-affari xorta ta' miftuħa, nemmen li kollox ħajdur mal-logħbiet Parma Napoli ta' nhar il-Ħadd u Cagliari Venezia tal-istess, ġus. Ma nibdew minn l-ewwel. Fimni, onestament, jiena għalija fil-grafika. irrelevanti l-lob li baqalhom it-timijiet tar-rett tisfel. Daw it-timijiet dejjem magħrufin li jagħtu logħba l kulħadd. U iktar naħseb min jista' jeżbal Venezia mal Juventus baqalhom l-aħħar logħba. U x'hekk. Eżatt, imma għalissa qiegħed nimxu fuq l-logħbiet tal-ħadd. Il-Venezia titmur ġo Cagliari. Il-Venezia titmur ġo Cagliari permetti li ftit. Jekk jogħġbok. Il-Lecce se tilqaf dara lil Torino bla motivazzjoni. L-Empoli se tmur għand il-Monza li diġà relegata u l-Verona se tilqaf dara lil Como. Jiena naħseb tista' tgħid għax it-timijiet kollha, ovvjament il-Venezja għadhom kemm telgħu ma jridux jerġgħu jinżu da l-ebda tim jiżu jew daqqa tiela u daqqa nieżel. Allura jiena naħseb li t-timijiet kollha ħajamlu li jistgħu u naħseb ħajkonna wkoll iktar logħba interessanti bejn Verona u Cagliari għax nemmen li min jirbaħ dik il-logħba naħseb jagħmel pass ikbar li jżomm postu fil-quċċata tal-futbol Taljan. Tajjeb wisq. Mill-Serje niġu għal Koppa Italja l-erba' Milan Bologna, opportunità għal Milan li tirbħu it-tieni junior staġjonali
Opportunità l-Bologna li jollu bikkerin wara 50 sena u forsi jaqtaw xewqet il-Kardinal Zuppi li wara li tela fil-konklavi forsi jirbaħ il-Koppa Italja. Kumment minn għandi għom Iva, minn għandiku. Int il-protagonista nar l-erba. Fimni, wara dak li rajna nar il-ġimgħa minix qalbi daqshekk maqtu li nerġgħu nispiċċaw b'dal-onur fidejna. Ġifieri, mhux qed ngħidlek li ħanerbħu żgur, ta' ġifieri nemmen li forsi moralment Milan ikunu iktar minn hekk, però tajjeb ukoll li mhux fil-każ tal-Koppa fit-tim ta' Milan Gimenez l-attakkant li investija 40 miljun f'Jannar jisu qed jerġa' bil-mod isib saqajh fit-tim. Skurja tlet goals daw l-aħħar ġiex lobiet ġifieri Konsejsa u naħseb għandu naqa taħbil il-moħħ jekk hux ħajibda Jovic wara dik il-prestazzjoni fil-Koppa Talja kont fid-derby jew il-Gimenez illi sab saqajh iktar f'daw it-tliet ġimgħat. Però on the whole tkun naħseb logħba interessanti u logħba wkoll li titfana wkoll mill-ewwel post l-Ewropa jekk ovvjament inġibu din it-tazza. Rigward ovvjament min qed jgħid li torbot il-futur ta' Sergio Konsejsa u jew le jiena nemmen illi naħseb jiġġi ġena l-erba nemmen illi m'għandux jitneħħa minn postu jiena nemmen illi għaddu qatt fl-istess bħal Ruben Amorim qatt tittieħ ċans coach jiena nemmen illi l-istaġun li ġej naħseb nibda bih fil-bank jiena jiġġi naħseb minn l-erba li ġej. Roberto, ma nafx jekk tixtieq twieġbu. Jiena naħseb li ħadd kollu bilanċjata, ġifieri ovvjament il-Milan bl-istorja tagħhom forsi jibdew favoriti, però kif qed inti Bologna li għandhom ħafna mill-players jekk mhux kollha s'issa qatt ma rebħu unur nippretendi u nistenna ħeġġa ta' livell għoli biex ovvjament dawn wara 50 sena jirnexxielhom jirbħu unur. Però ovvjament l-esperjenza tgħallem f'dak tip ta' logħbiet. Issa nistgħu ngħidu li għandna l-esperjenza kontra l-entużjażmu. Min ħajirbaħ minn dawn iż-żewġ fatturi ħadd ma jista' jgħid. Ovvjament il-logħba hija 90 minuta sakemm ma tmux ħin barrani, però li kieku kelli ngħid min ħajirbaħ jiena nżomm il-Milan minkejja l-istaġun turbulenti li kellhom bħala favoriti li jirbħu l-Koppa Italja. Passu hekk hija tazza illi ilhom 22 sena ma jerbħu, ġifieri dik naħseb hija wkoll naqam xejn għaliha ġifieri tilfu finals mal-Juventus u hekk u naħseb ovvjament naħseb ukoll forsi Roberto bħala coach jista' jwieġibni aħjar nemmen illi fejn tidħol l-intelligenza teknika fil-futbol naħseb Konsejsa u ħarira intelligenti naqa' minn Italjano. Naħseb jiena għal-mod kif. Hawnhekk ma naqbilx miegħek. Li mhux hekk naħseb Konsejsa u kkompeta f'ħafna iktar kompetizzjonijiet li jaħarqu minn Italjano naħseb. Naħseb diftejn ukoll. Dik irrilevanti ġus. Lippi meta ġie mal-Juventus qatt ma ħażen fl-Ewropa u spiċċa rebaħ il-kampjonat u ma rebaħ il-Champions League. Ġifieri dik hija rilevanti. Però ovvjament hemm ħafna fatturi x'jinvolvu. Qabel ma nagħlqu, ħalli wkoll nagħlqu l-kampjonat Ingliż u niddiskutu naqra x'ġara fil-Premier League fit-tmiem il-ġimgħa. Bournemouth Aston Villa 1, Fulham 1 Everton 3, Ipswich Town xejn Brentford 1, Liverpool Arsenal 2-2, il-West Ham tirbaħ 2-0 Old Trafford, Newcastle telep il-Chelsea bl-istess skor, Nottingham Forest 2, Leicester City 2, Southampton xejn Manchester City xejn, Tottenham Hotspur xejn Crystal Palace 2 u riżultati ieħor ta' 2-0 minn away, Wolves tirbaħ kontra Brighton tirbaħ kontra Wolves. Biex issa għandna dina il-klassifika. Liverpool FC 83, Champions, Arsenal 68, Newcastle 66, Man City 65, Chelsea Aston Villa 63, Nottingham Forest 62, Brentford u Brighton 55, Bournemouth 53, Fulham 51, Crystal Palace 49, Everton 42, Wolves 41, West Ham 40, Manchester United 39, Tottenham Hotspur 38 u it-tlet timijiet relegati Ipswich u Leicester 22, Southampton 12. Jiena meta nara il-klassifika l-aħwa. Matematikament l-Arsenal għadhom mhumiex ġewwa u l-ġimgħa d-dieħla għandna Arsenal
kontra Newcastle, Volderi anki fil-Premier League, it-telli għall-Ewropa minn kelli hemm 5 postijiet għadha taħra, Taħraq sew. Jiena fimni l-Arsenal kull rispett lejn sħabi li jżommu magħhom naħseb kellhom staġun diżappuntanti ħafna. Il-mod kif sfaxxaw fl-aħħar fażi tal-istaġun, ovvjament titfa' ċerti dubji fuq il-preparazzjoni fiżika u mentali li qed ikollu Arteta u sħabu tal-istaff tekniku, jixtru kemm jixtru plejers u jixtru plejers ta' kwalità, xorta ma jaslux biex jagħmlu qabża fil-livell. U naħseb li l-amministrazzjoni ta' Arsenal kif jispiċċa l-kampjonat għandhom jagħmlu analiżi dettaljata ta' x'inhi s-sitwazzjoni fih dan it-tim tagħhom għax inutli dejjem tersaq viċin ilek u mbagħad dejjem jispiċċa jħodulek ħaddieħor. U anke l-mod kif l-inkonsistenza mela fil-li tiddomina Real Madrid is-soraj bid-diffikultajiet kollha li għandhom ir-Real Madrid. Imma tiddominhom home u away. U mbagħad tinqalab dak il-mod mal-Paris Saint-Germain u għar minn hekk tarmi l-kampjonat riżultati ma' timijiet fin-naħa t'isfel tal-klassifika li stajt ovvjament tirbħilhom anqas hekk ikun mistenni minnek u titlef il-kampjonat dak il-mod naħseb hemm xi ħaġa ħażin. Is-soraj wieħed jista' argumenta ħabba l-injuries u ħabba suspensions imma dan mhux kull klabb ikollu injuries u suspensions. Jiġifieri jien għandi simpatija lejn Newcastle. U naħseb li kollhom staġun pożittiv, għandhom ħafna players li fil-preżent bħal Tonali li qed irendu ħafna u qed jagħmlu differenza fil-logħbiet. Tim ieħor ta' diżappunt fl-opinjoni tiegħi huwa Chelsea li ovvjament bidlu l-coach dal-istaġun marru għal għamlu mħatra fuq Maresca u naħseb li ma rnexxietx bħal Ma biex jek ta' Roberto, l-ewwel net għadhom biċ-ċans li jirbħu l-Conference League għax qegħdin finali kontra l-Betis. U t-tieni net għadhom hemm jekk irridu nsemmu tim li qed jinkwitani naqra bħalissa Nottingham Forest illi fil-tieni u t-tielet filli ikkrollaw. Imma Antonello sa rajt imma il-Nottingham Forest xi ħadd kien jistenna li jkunu hemm. Le, huma meta tqis l-istaġun li jagħmlu. Daw diġà marru over and above l-aspettattivi li kellhom. Vidaw ħanejdek l-aspettattiva kienet li jsalvaw. U salvaw komdi. Tajjeb komdu ħafna. Se jsifru fuq, suppost ħanejdu hekk. Però ħadd ma stenna li daw ħajħdu post fiċ-Champions League. Ġvien is-supporters tal-Forest kollha kemm huma għandhom għalfejn jkunu kuntenti, orajt forsi hemm diżappunt bil-mod kif daw l-aħħar logħbiet tilfu l-pass. Imma fl-aħħar mill-aħħar ma kienx hemm dak l-aspettattivi. Jiena nħoss li Chelsea inti semmejt il-Conference League, jiena b'kull rispett, imma l-Conference League mhux se tirbaħ il-Challenge League u Malta aw il-Challenge Cup ġieħ il-bambin ta'. Jien kieku t-tim tiegħi jirbaħ il-Conference League tek mhux ħanrox niċċelebra kompetizzjoni. M'intix tiċċelebra ma xorta għanu. Ħaddieħor Roberto, għandek kemm semmejnihom l-Arsenal. Nefqu fuq li nefqu u biex nikwata l-Mourinho se jispiċċaw l-istaġun għal darba oħra b'0 titoli. Iva, grantit, però Antonello, ma nix niftiem ħażin. Però l-Conference League ma salva l-istaġun. Kieku semmejt l-Europa League ngħidlek forsi. Imma mhux il-Conference League. Conference League huwa hija kompetizzjoni ta' livell baxx ħafna. Biżejjed tara rajt x-timijiet jikkompetu fiha. Ġifieri anke l-Europa League hija kompetizzjoni ta' livell baxx. Jiġifieri għalhekk min jirbaħ bejn United u Tottenham ma jsalvax l-istaġun? Le, bejniethom iva, ħajsalva l-istaġun għalfejn għax min jirbaħ minnhom ħajdħol fiċ-Champions League. Ma ħanejlek nixtieq nagħti kumment fuq dan kemm qal Roberto. L-ewwel net naħseb Chelsea dis-sena għadhom hemm ġifieri nemmel ta' Kumas kan nemmel li forsi jagħmlu pass żgħir. Le, tip għamlu żgur. Le, però kif qal Roberto jiena li għall-Conference League. Issa meta rebħu Roma ċċelebra, għax ovvjament kienu ilhom ma jeħdu ta' żmien bir-rispett kollu lejn seħibna Karl Parnis. Però jiena l-bieraħ wara li United ġew magħluba 2-0.
Amorim qal inutli jekk nirbħu l-Ewropa u nitlu Champions League ngħidu li season salvajnieh, qal hemm problemi kbar. U dan qalu Amorim fil-konferenza l-bieraħ. Nirka naqbel. Issa, all right, forsi fiha daħlu Champions League mis-17 il-post, jew kemm qegħdin jew 14. Lejn dak l-ilma. 17, imma iridu ngħidu l-verità. Amorim il-bieraħ qal isma' għandna problemi kbar. Jekk iridu nikkompetu fl-ora ma' top, ma nistgħux naħdmu b'dat-tim. Rigward fuq, jiena rigward kieku skont Roberto l-ewwel semma l-istaff ta' il-management ta' Arsenal. Jiena kieku onestament il-pożizzjoni ta' Mikel Arteta naħseb nikkunsidraħha. Lejna naqbel miegħek ta' Joseph Voldieri. First of all, mela dan mhux l-ewwel darba li tilef leaks minn vantaġġi, ġifieri dik turi li mhuwiex coach konsistenti illi jiġġed qattazzi, u t-tieni ħaġa dan nefqulu ma' 800 miljun dawn l-aħħar 5 snin ta'. Ġifieri infaqlek. Kieku Arteta tikkoċa l-Italja, ilu meta jruħ. 100% mela. U hija Ilu meta jruħ. ekku, imma din li nefqulu dawk il-flus kollha u ma tax unur, jiena li hija tkun żball minn naħa tal-Arsenal jekk jerġgħu jikkonfermaw l-istaġun li ġej. Naħseb li mhux żmien li jinbidel il-coach tal-Arsenal f'dan l-istadju. Tonfoq. L-Ingilterra nafu xi fles jintefqu. U ma terbaħx imqar biċ-ċalika. Naħseb hija xi ħaġa li jiena fil-fema f'qija umli tiegħi naħseb li hija naċċettabbli. Karl Parnis ukoll qed jgħidilna illi hemm logħba bilanċjata ġewwa Bergamo fakrukom li Karl Parnis għada ser ikun qed jibgħat video biex ikun jista' jtina l-kummenti tiegħu fuq din il-logħba bejn Atalanta u Roma. Mela, jien ma nafx għandkom xi punti xi tqajmu fejn jidħol fuq. Jiena ħaġa ħanejt jiġri x'jiġri nhar l-erba' nemmen li kont jisaw għandu jingħata ċans, però wkoll jiġri x'jiġri nispjera illi Jelly Cardinale l-owner tal-Milan l-ewwel ħaġa li jagħmel kif jispiċċa s-season hija li jkeċċel Ibrahimovic minn hemm. Dik li jgowl għandu naħseb qed titfa' ċertu pressure fuq il-players. Sewa. Assa qabel ma nagħlqu forsi 30 sekonda xtaqt inqajjem naqra punt Joseph miegħek. Stennejt tal-bidla nibda fuq il-Formula 1 issa. Il-bidla Duin Colapinto. Il-bidla li hemm bejn drivers. Ekku, ifhimni naħseb taħseb illi Colapinto ħajmur aħjar? Ifhimni bl-esperjenza li ħamal Williams nemmen illi naħseb ħajkun daqsxejn aħjar. Mhux ħajjagħmel xi mirakli, però nemmen illi bl-esperjenza li kellu mal-Williams nemmen illi ħajkun naħseb kapaċi jmur aħjar minn ma nafx x'ismu ieħor. Minn Duan. Ġifieri huwa wkoll tara x-saħħa li għandu Flavio Briatore għad għandu fit-tim ta' Renault ġifieri. Eżattament. Mela, nirringrazzja. Jiena nittama li nara l-karozzi bl-oranġi lura u l-karozzi ħamar quddiem. Jiena dik nittama. Ifhimni, it-tama tiegħek naħseb ifhimni tistenna tara se jiġri f'Barcellona bir-regoli l-ġodda. Ekku, u tittara kemm kapaċi jagħmlu upgrades. Eżattament, issa dik kollox, għalissa ma sfidejna jibqa' però. Ekku. Għalmenu għal daż-żewġ tiġriet li ġejjin. Imma insomma. Grazzi lilek Joseph, grazzi lilek Roberto tal-kummenti tagħkom għall-programm tal-lejla, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna, Beauty Wisdom il-Katalan, The Barber Room u Michael's Butcher, nħeġġitkom biex tużaw ukoll is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli ittella iżjed kontenut ta' level, kontenut illi ser dan il-video ta' dal-programm minn ftit ieħor ser jidħol ukoll fuq il-YouTube channel tagħna daqsan tinsewx titlu ħalli u tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-programmi kollha illi qegħdin noħorġu kull ġimgħa l-programm botta u risposta li jirritorna bħalhom ġimgħa fl-istess ħin fejn matul dan il-programm sejrin il-ġimgħa d-dieħla nittrattaw b'ħafna dettall il-kampjonat Premier lokali li għadu kemm spiċċa jkun temet il-final tal-FA Trophy, nittamaw il-klabs li nistiednu jattendu kollha il għaliex din hija pjattaforma wkoll
fejn qed intuhom opportunità jsemmaw leħinhom. Żgur mhux forsi ser nerġgħu nitkellmu fuq is-Serje A wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Biss matul din il-ġimgħa għadha jkollna l-video ta' Kai Pajnis fuq Atalanta Roma, ikollna wkoll il-kontenuti marbuta mal-Formula 1 issa li fit-tmiem il-ġimgħa l-Grand Prix tal-Emilia Romagna. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Vela m'għandix xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-lejla segwejtuna, il-lejla tajjeb u ħudu ħsieb.